Allegatament żewġ plejers tat-tim nazzjonali tal-futbol ta' taħt il-21 sena kienu interessati li jixxaħmu biex jiġi tranġat l-iskor ta' logħba kompetittiva li t-tim lab kontra il-Montenegro. Fil-qorti kompla jinstema' l-każ tal-allegat tixħim fuq plejers fejn intqal li qabel il-logħba tal-Montenegro kien hemm ma' 9 plejers li ġew avviċinati biex jinxtraw u kienu qed jiġu offruti ma' 3,000 euro. F'dan il-każ hemm mixlija Ronnie McKay ta' 34 sena minn San Ġiljan u eks soldat, Kyle Cesare 20 sena li jilab ta' midfielder ma' Pieta Hotspurs u difensur Furjanista 22 sena Emanuel Briffa. Hekk kif bdiet il-kompilazzjoni ġie spjegat li wara l-allegat tixħim hemm kumpanija ta' djar tal-imħatri Asjatika. Intqal il-maġġoranza tal-plejers avviċinati fil-logħba kontra l-Montenegro maċċettawx li jinxtraw u għalhekk jidher il-kumpanija tefet ħarsitha fuq l-impenn li kien imiss tat-tim Malti, jiġifieri l-logħba kontra r-Repubblika Ċeka. Brabta ma' dan il-każ kien hemm ukoll akkużat Sejber Zammi ta' 21 sena. Matul il-kompilazzjoni xehed l-ispettur Sean Xikluna li spjega kif McKay offra somma ta' 7,000 euro biex Zammit javviċina xi plejers. L-ispettur saħaq li Zammit iltaqa' mal-plejers Cesare u Briffa iżda dawn innegaw li aċċettaw xi flus minn għandu. Intqal ukoll li Ronnie McKay għamel pressjoni kbira fuq Sejber Zammit biex dan ixaħħam xi plejers tant la qallu li jekk jonqos li jagħmel dan kienu jkollu jirrifondi l-flus lura biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż li jagħmel Ċiniż li lab flus kbar fuq ir-riżultat mixtieq fil-logħb ta' Malta. Xed ukoll Sejber Zammit li b'ton ta' biża' spjega kif beda jsiba diffiċli biex isib plejers biex jaċċettaw l-offerti għal tixħim. Saħaq li hu dejjem kien jgħidilhom biex jiltaqgħu ma' McKay, iżda ħafna mill-plejers kienu jgħidulu li dak bniedem perikolus. Sa dan it-tant Ronnie McKay qed jiġħad l-akkużi fil-konfront tiegħu u kien sostna li Zammit kien talbu joħloq kont ma' kumpanija ta' djar tal-imħatri.